Qorti fl-Arabja Sawdija kundanat 5 persuni għal mewt waqt li tefet il-ħabs li 3 oħra b'konnessjoni mal-omiċidju tal-ġurnalista Jamal Khashoggi li kien seħ lejn l-aħħar tal-2018. Il-qtil ta' Khashoggi li kien kritiku kbir tal-Gvern Sawdi seħ fil-Konsulat tal-Arabja Sawdija fil-Belt Torka ta' Istanbul, dan wara li hu kien mar hemmhekk għal xi dokumenti li kellu bżonn biex jissieħeb fi żwieġ mal-arusa tiegħu. L-omiċidju jingħad li twettaq minn skwadra ta' aġenti Sawditi bl-awtoritajiet fl-Arabja Sawdija jgħidu li l-qattila kienu parti minn pjan li ma kienx sanzjonat mill-Istat filwaqt li resqu 11 il-individwu għal proċess tal-qorti. Agnes Kalamard, esperta minn Nazzjonijiet Uniti, kienet qalet li kien hemm provi kredibbli li jeżiġu investigazzjoni akbar dwar il-possibilità li uffiċjali għolja tal-Arabja Sawdija, inkluż il-Prinċep Mohammed bin Salman, huma responsabbli fuq bażi individwali għall-omiċidju tal-ġurnalista. Il-Prinċep Salman ċaħad kull sem fil-qtil iżda f'Ottubru u assuma responsabilità sħiħa bħala mexxej fl-Arabja Sawdija u fuq il-bażi li r-reat twettaq minn individwi li kienu qed jaħdmu għall-Gvern tal-Arabja Sawdija. Intant xi uffiċjali f'Riyad kienu investigati dwar il-qtil mingħajr ma kellhom jiffaċċjaw l-akkużi minħabba provi insuffiċenti. Il-grupp Human Rights Watch intant qal il proċess tal-qorti li sar wara bibien magħluqa ma ssodisfax il-livelli internazzjonali. Kumment ieħor kien li l-awtoritajiet tal-Arabja Sawdija ostakolaw il-konferma sinifikanti ta' responsabilità b'konnessjoni mal-omiċidju tal-ġurnalista.